Ix-xogħlijiet komplew u nista' ngħid li l-ewwel bażi tal-ark kważi lesta. Ekstqar ma Net News l-Arċipriet tal-Parroċċja ta' San Publiju feluq is-sena mit-traċedja tal-ħruq tal-ark ta' San Publiju fil-Florjana. Kważi l-ewwel il-bażi tiegħu diġà lesta qiegħda fl-aħħar ġifieri biex jimmonta il-bażi imma x-xogħol għadbaqa' aktar xogħol ġifieri xi jsir. U għalinna li x-xogħol fuq l-ark għadu fil-bidu tiegħu fil-waqt li jittama li jkun lest f'temp ta' 3 snin. Fakkar li l-ark se jkun maħdum kollu fuq id-disin oriġinali ta' meta ntrama l-ewwel darba fl-1899. L-istruttura fiha ħafna skultura, fiha ħafna xogħol li ta' metodi li huma tas-sena ġifieri li qegħdin nikkalkulaw għandna ma' 3 snin biex ikun lest. Min-naħa tiegħu l-Arċipriet ftakar dwar id-dieqa li l-ħruq tal-ark trionfali kien ġab fost il-Furjaniżi, madankollu huwa tenna li jittama li l-ark il-ġdid jerġa' jimla qalb il-Furjaniżi b'ferħ kbir. Għaliex tlifna monument storiku illi kien uniku fid-dinja li żgur mhux se jerġa' jiġi lura. Imma dak li ħanamlu ħajkun eżatt bħalu sal-inqas dettall u għalhekk dak meta jkun lest żgur ħajjemlina bil-ferħ u nerġgħu naraw il-Furjana monija b'din l-arkitettura tassew majestuża u unika mhux bħal ta' bissema fid-dinja. James Aronellu, Net News.